في 28 تا سبتمبرو تال 1991 نت اف ام تا كزمين راديو 101 بدا يشاندار għall-ewwel darba 30 سنة تا شاندير تا بروغرامي فاري ستازيون و فوġijiet li saru rinomati ma din il-frekwenza u li żammew il-kumpanija lil-ħafna kien ftit wara id-disita fil-għaxija li nstemat l-ewwel jingle tal-istazzjon tar-radju il-ġdid u xandar l-ewwel programm ippreżentat minn Charles Saliba, John Bandi u Jackie Bartolo mill-studios f'San Juan. 24 hours a day on Radio 101. Nilqgħu l-istamija tagħna kollha Maltin u Awġejn fl-ewwel xandira diretta minn Radio 101. Jiena John Bandi l-ħabib tagħkom fil-kumpanija taż-żewġ kollegi tiegħi Charles Saliba u Jackie Bartolo nilqgħukom u nistednukom li millum il-qudiem għal 24 siegħa saħħ. Kull jum tinaqdu maħna fuq il-frekwenza ta' 101 FM Stereo. Fl-ewwel ta' frar tal-1998, l-studios ta' Radio 101 kienu amalgamati ma' l-istruttura ta' Media Totlin Communications u minn San Juan l-istazzjon iċċaq laqlejn tal-pjetà. Dan il-pass hemm qabża oħra fil-kwalità tal-apparat u s-servizz offrut. Fl-14 ta' Diċembru 1999 isem l-istazzjoni nkiteb ukoll fil-Guinness Book of Records b'xandira ta' 50 sija maratona bla waqfien. Kapitlu ġdid fl-istorja ta' din il-frekwenza nkiteb fit-2 ta' Lulju tal-2018 kif Radio 101 biddel ismu għal Net FM bħala parti minn eżerzizzju ta' konsolidazzjoni tal-brand fuq il-mezzi kollha tax-xandir ta' Media Totlin Communications. Għal dan l-anniversarju tkellimna ma' Joseph Fitzpatrick li huwa l-programs manager tal-istazzjoni. Naturalment illum il-ġurnata hija ġurnata importanti għall-istazzjoni fil-fluq ta' 30 sena mill-bidu tax-xandir, rikonoxximent għal daw kollha li b'xi mod jew ieħor taw is-sehem u l-ħidma tagħhom biex dan l-istazzjon minn 30 sena ilu baqa' jxandar u l-impenn tagħna u l-inkomplu naħdmu biex dan l-istazzjoni nkomplu saħħuh għall-żmien li ġej. Net FM illum huwa sinonimu ma' programmi varji ta' mużika, diskussjoni, ġrajiet kurrenti, aħbarijiet u pjattaforma li toffri spazju anki għal mużiċisti u kantanti li għadhom ġodda fix-xena lokali. Fuq kollox Net FM jibqa' nfakkar għal fatt li dejjem ta' spazju lil talenti ġodda u żgħażagħ li llum saru ismijiet stabiliti fix-xena tax-xandir.